Mela, għabel minn komplu baktar telefonati, għanna numru ta' telefonati għet jistenne u biex ikelmu li li għedċellin. Sama xtaqt, għax kienest għarrija interesanti għafna li ħriġtu unti l konferenza episkopali fuq il-gaming. Int komattu, ebda skop tajjeb, ma jista jġustifka da' tip tal lop, għax dan imur kontra kull sens ta' ġustizja. Għalix? Eh, għanna li provajna mill-sibiet li provajna, naddu mux f'tibis li jgħar tal-istat. Mela, aħna bdejna mill fat li f-demokrazija, il-demokrazija e fuq il-liberta. Il-liberta tal-persuni. Aħna għadna. int etħalli, dawk li juma b-saxħitom, għallura daw li dawn il-gaming halls. Tħalli l minar ma t-prova iz-zommu, int il-liberta ta' dawk li juma edikts, għax dawk mux etikollum il-liberta li għajdu leħ. Allora, rrit jitħol l-istat, mux dawk jkun f'kollox. Mm -hmm. Eh, m'posta-divertiment um, allora x'inhu. Allura nagħmelna dak il principio Il-prinċipju din tibda ma tistax tajt biss waħda problemi li għanna l-lum. Ma tistax tajt biss id demokrazija bazzata fuq il-liberta. Mela daw għandhom dritt li ftuk għem minn daw il-chemicals. Le, għalix il-rizultat se jkun li jem personi uħrajn li għandhom il-tendenza li jkunu edicts Li meta jtħalli l-uħrajn jisfruttaw l-dawn u jen għal flus minn fuqom, l-dawk li jumma l-ura dajfin, jt għetnaħilom il-liberta li jiexu ħajja normali u mal l-familji taħħom għax jġu soġġetti għall isfruttament tal-uħrajn. Allora, din il-prinċipju importanti. Inti t-tenkwita mux bis għal-liberta ta' minn rrit jiftaħ ħanut minn daw. Imma minn minnu dajje Anke għal minn u dajje, u proteġi dak li u dajje, u dik bħala principju totali għal kollox, dak li sa' jkun lop, vejna fjen postijiet ta' divertiment, u maċin umma, irrit jara anki l liberta ta' minn u fi proteġi. Fil-fat, eccellenza, l-istarijat kompli, imma u kol x-rimedji klinici etnofru li l maħkuma mill-patologija tal-lop il-Knisja per Mestar Caritas karitas l-Gamblers Anonymous. Waqt li l-Istat joffri għajnuna per Mesta l-Aġenzija Poċ, ġifiri għajnuna saċertu puntem. Ej, dejjem ħana niprufaw għan kini prevenu. Ġifiri kista jkun minn flok 10 jkun hemm erba jotnejbis, nejbis u l-istat għal-ekkeri tħol, biex jek jkun ma jizidomx ma nistawx nirraġunaw unajdu iva ma jemmin jajnum l sakem wieħed jasal biex jgħid għandi bżonn li xi ħadd jgħinni dġa diġà kisser u bata ħafna u x'aktar il-familja. Il-familja wkoll. Il-familja tkun batit. U t-tieni anke għaliex tant hija diffiċli mbagħad biex joħorġu minnha. Allura aħna rridu nipprevenu kemm jista' jkun l-istat irid jipprova Ke naqas li kemm se naqas inaqqas in-nies dawk li se jkollhom il-possibilità li jaqgħu din l-addiction, li jaqgħu dan il-vizzju. U dan hawn semma tnejn, semmejna tnejna hawn il l-Gamblers Anonymous u da jimxi fuq l-istess prinċipji li jimxi l-Alcoholics Anonymous,

Ikun jista' jgħinek, jiġri l-alkoholik sana ma mal huma l-istess, ikun jista' jgħinek hekk li jekk inti kollok l pereżempju persuna li kienet ħafna l-qalbi mietet, u meta kien ikollu l-ibliba għall-alkohol, kien iċempel il dan il-parrinu tiegħu ġilġempel l fissa bil-lej. U dan kien ngħidlu ejja hawnhekk, kun joqogħdu jippassiġġaw xi sa tkem sa kemm il-lebliba biex mbagħad ikun jista' jimxi bit-triq tiegħu ġifieri nixtieq ngħid li dawn huma nies li kapaċi jagħmlu ħafna ġid.